Helen D'Amato kkwotat b'mod żbilanċjat studju fuq it-tfal u d-divorzju. L-istudju bit-titlu Children's Adjustment Following Divorce, Risk and Resilience Perspectives sar fl-2003 mill-clinical psychologist John Kelly u l-professur Robert Emery mill-University of Virginia. Hija tax tifhem li l-kumment wieħed li kkwotat f'dan ir-rapport u li kien juri li d-divorzju jħalli effetti ħsiena jirrappreżenta l-istudju kollu. Imma fil-fatt l-istudju jikkonkludi li l-maġġoranza ta' tfal jirnexxilhom jadattaw tajjeb wara d-divorzju u saħansittra li jekk wieħed jissuġġerixxi mod ieħor ikun qed jikkwota dan l-istudju b'mod ħażin. L-unika sentenza li Helen D'Amato għażlet li tikkwota f'dan l-istudju kienet li hemm probabilità ikbar ta' mart mentali fit-tfal li l-ġenituri tagħhom jiddivorzjaw. Hija għamlet referenza għal dan l-istudju f'laqgħa li kellha mal-Moviment Le nhar it-Tnejn. Dak il-ħin ma setax tiftakar ta' min kien l-istudju iżda wara l-uffiċċju tagħha bagħat kopja b'email u reġa' konferma dak li kienet qalet Helen D'Amato dwar l-effett tad-divorzju fuq is-saħħa mentali.